Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech kompla jgħid li pajjiżna huwa marit u għandu bżonn it-tabib biex ifiq. F'attività politika fil-Gażin Nazzjonalista tal-Imqabba, id-deputat Ivan J. Bartolo qal li pajjiżna għandu bżonn ifiq billi jisma' mill-Partit Nazzjonalista. Dan il-pajjiż mhux se jfiq. Din in-narrattiva tad-deputat nazzjonalista tkompli ma' dak li ngħad kemm il-kap nazzjonalista Bernard Grech kif ukoll mill-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa. Jekk ma nagħmlux hekk, dan il-pajjiż ma jfiqx. Marda li għandu pajjiżna mhux se tkun faċli ħbib tiegħi illi noħorġu minna din il-marda jekk jaqpa' il-gvern tal-Partit Laburista fil-gvern. Il-ħadd filgħodu Ivan J. Bartolo kompla bin-narrattiva tat-tabib fejn qabbel mal-Partit Nazzjonalista li jrid ifejjaq lil pajjiżna. Ġieli it-tabib li lilek qed jgħidlek kif tista' inti toħossiblek innifsek. It-tabib li qed iġielek tħares lejn il-mera. Fid-diskors tiegħu il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Gvern mhux jipprovdi biżżejjed riżorsi u investiment fil-qrati għal dan minkejja li fl-aħħar xhur inħattru żewġ imħalfin u 4 maġistrati ġodda biex issa pajjiżna għandu l-ikbar ġudikatura li qatt kellu minn barra ħidma biex jiżdied l-ispazju minn fejn jaħdmu. Bernard Grech qal li l-Gvern abbanduna s-sistema tas-saħħa u għal darb'oħra huwa rrefera għal passat meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern u skontu kollox kien sejjer tajjeb. X'differenza meta kellna sptar state of the art? Fid-diskors tiegħu Grech għalhekk ukoll dwar il-Gvern tal-Prim Ministru Robert Abela. Mu jagħmel xejn biex jiġġieled l-għoli tal-ħajja. Dan meta l-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela mill-bidu għall-gwerra fl-Ukrajna sena ilu beda iwieżen lil familji u negozji Maltin u Awċin billi jissussidja il-prezzijiet tal-enerġija, il-fjuwil u l-qamħ. Kuntrast f'pajjiżi Ewropej oħrajn, in-nies qed ikollhom jażlu bejn l-ikel u l-elettriku jew il-fjuwil. F'sentej il-Gvern Malti se jkun investa €1 biljun sabiex il-pis ma jispiċċax fuq il-familji.